tiru mutafna minnkom il-Mateus Grasson, sellimlek. Sellimlek. Fil-programm Mateus. Grazzi mill-qalb. Mateus dejjem dik id-daħqa, x'aħna hawnhekk waqt il-break inkunu għaddejjin b'diskussjoni intensa naħseb iktar milli kultant mill-intervista u ġvera Mateus. Comment. No comment. Mela. Eżamijiet, tensjoni, riżultati, xi ġib miegħu u x'nistgħu nagħmlu. Ekku, l-ewwel nett xtaqt ngħidlek prosit anka tal-missieden li kellek qabli żori l-Dr. Nikolas Briffa li ma prosit l-istudentu għax nafu anka huwa bniedem vera espert fuq xogħol, veri tajjeb. Kienet interessanti ħafna. Ekku, huwa żminijiet illi l-eżamijiet jaffettwaw mhux biss lil min qed jagħmilhom, imma sa ċertu punt jaffettwaw ħafna wkoll ekku. U normalment insibu ħafna anka ommijiet u missirijiet illi jgħidulek jiena bl-istress tat-tifla fuq ix-xogħol tgħix kemm qed naħtaf nies, nasal id-dar u apparti li nillatika aktar ma tal-familja tgħix kemm qed niekol iktar. U dak huwa xi ħaġa li ssir lil ħafna nies għax normalment meta jola l-istress jola anka l-ammont ta' ikel li niklu. Għaliex mhux bil-kontra. Emmin ta' vera, emmin bl-inkwiet inaqqas l-aptit. Okay. Pero fil-maġġoranza ħafna nies jiklu aktar. Alright, u ħafna studenti speċjalment min ikollu xi eżamijiet għat-tul ta' żmien jgħidulek tgħidx meta jiena nġib lik il-ħdejja fuq il-mejda waqt li qed nuża l-laptop tgħidx kemm nikol. Għajjeb, mbagħad ħafna problemi għaj maġi dujja ta' stonku, billi ma rqax sew, allura l-għada l-eżami ma qomx sew, għax ma rqax sew, ħaġa ġib l-oħra, huwa ċiklu misħut. Hemmx kelma oħra. U bħal kollox huwa drawwa, Luis, mela jekk jiena ħanidra. Meta nistudja minn ċkuniti dejjem bl-ikel ħdejja, da ħanitrabba fih jien tal-ambjent, ħanikber kemm fl-età u kemm fil-wisa. Allora kemm importanti illi xogħol il-ġenituri meta tfal ikunu għadhom żgħar illi jgħinu l-tfal qatt ma jossoċjaw l-ikel l-istudju u mal-ikel. L-istudju mal-ikel u anke l-ikel ma' passatemp mela ħaniqaf nikol naqra. Jekk għandek il-ġuħ wasal ħin l-ikel cool, imma mhux ħadd jiekol biex taqta' mill-istudju. Għax ħafna ġenituri jgħidu jax miskin stressjat u jrid inaqqar, jrid iqum u jrid imur jieħu hekk u jmur jieħu hekk. Le, fil-verità la ħaġa li nistgħu nagħmlu di jagħmlu sfortunatament ħafna ġenituri u ħafna anke studenti li kibru illi maċċ għandhom bżonn tal-kunsens tal-ġenituri. Illi jgħidu ħieda żmien jiena ħanaqta' jew ħannaqqas ħafna l-exercise, l-sport biex nikkonċentra fuq l-eżamijiet. Bħalli kieku biex inti tagħmel exercise u sports għandek bżonn xi 3 sigħat kuljum. Jekk imqar ħassib nofsija. Tkellimna anke darba l-oħra, Luis, illi bl-istress inti tkun qed tarma iż-żid fil-barmil tiegħek. Mela ejja jgħidu li dal-barmil iżomm l-istress. Jekk inti qed tkompli timlieħ, dak imbagħad iktar ma jintela, iktar inti ħatħossa diffiċli biex tagħmel kwalunkwe ħaġa. Diffiċli biex tirraġuna, diffiċli biex tiffoka, diffiċli biex iżomm il-kalma. Allura nistgħu nimmaġinaw. Dan jiġġenera propju li minti se tħossok tajba, jew tajjeb. Tħossok tajba, u jekk inti huwa żmien illi qed tistudja biex jekk il-bambin irid tgħaddi mill-eżamijiet, minħabba nuqqas ta' raġunament, nuqqas ta' kalma. Aktar ir-riżultati jkunu qar. Mela kemm huwa aħjar illi flok inti ma taqta' l-exercise, dak iż-żmien iżidu, ironikament. Jekk inti mdorja tagħmel exercise darbtej fil-ġimgħa, kemm hu tajjeb li żidu għal 3-4 biex inti dak il-barmil li issa qed timla ħafna iktar regolari, tbattlu aktar regolari. U sabu, illi min ħajamel l-exercise fi żmien l-eżamijiet ħajżomm memorja aħjar, ħajjorqod aħjar. U nafu, studju wara studju, illi inti l-aktar li titgħallem mhux waqt li qed tistudja, imma billej meta moħħok qed jirreġistra dak li studjajt. Mela dik oħra kemm importanti. Ħafna nies jagħmlu bil-kontra. Ma tantx qed norqod għax mill-eżamijiet. Ħassra. Għandek il-lussu illi meta inti qed moħħok ħajsejvja ħajftakar iktar affarijiet li studjajt. Mela anzi jorqod iktar. Għal bżonn jew orqod sew. U kif ħadd orqod sew billi dakinhar tara li jiċċaqlaq. L-istess il-ġenituri. Jekk aħna rridu nkunu hemm ta' bastun għal dawk it-tfal, apparti li nħajru lilhom biex jiċċaqalqu, irridu niċċaqalqu aħna. Mela l-ewwel nett huma
ħajaraw ħafna anka ħajimxu mal-eżempju tfal. Għax jiena billi jiena ġenitur li minix sista. U ħanejt li tfal, isma' sabiħ pejjibx ta' u waqt li qed ngħidlu hekk għall-bżonn qed nieħu nifsijiet jiena stess. Da ħajt missieri ipokrita, tajjeb. L-eżempju ħajkaxkar mhux xi jgħid missieri, it-tfal ħajkupjaw aktar l-eżempju. Mela, għalihom u anke għalina kemm importanti niċċaqalqu. Għalina għalfejn importanti. Għax qed naraw li anke l-ambjent tal-familja fi żmien ta' stress, mhux bil-forsi jkun eżamijiet ta' jista' jkun hemm xi mart fil-familja, jista' jkun hemm xi issues fir-relazzjonijiet. Fi żminijiet ta' stress hemm aktar bżonn illi biex moħħna jirraġuna u jsib l-aħjar soluzzjoni illi moħħna jaħdem u jiżvoga. U kif jaħdem u jiżvoga? Inkluż anka bl-exercise. Jiġifieri kemm importanti li dak il-moħħ intuh żvok. Okay? Apparti minn hekk, kif tkellimna l-irqat. L-irqat mhux għall-istudenti biss, imma anke għall-ġenituri. Jekk jien irid inkun hemmhekk ta' pilastru għall-familja, ma jistax ikun li jarawni ġurnata wara l-oħra isni qatt ma qed norqod bil-lejsew, dejjem isni lajjiena, jiena rrid inkun enerġetika biex ngħinhom u biex nilhom nagħmilhom aktar kuraġġ. Mela, għaw min jgħid Matejus li tisma' żgħażagħ u studenti jgħidu jien għamilt żewġ li nistudja bqajt nistudja għaddej issa dik is-sistema li qed tgħidilna ma tistax taħdem. Le, issa min ħajjgħid li ma ħej jiena meta għamilt hekk għaddejt ta' fem. Ġifieri dan mhux jiena mhix regola. Mhux dejjem l-eċċezzjoni u jekk inti għamilt sena sħiħa ma tistudja xejn u għamilt jumej full tistudja ma tantx kellek għażl oħra fimni. Però l-ideali l-aħjar li nagħmlu huwa illi billi inti rqazzew ħalli meta mbagħad qomt anke kemm bżonn qomt kmieni, qomt refresh, qomt inti enerġetika u dort forsi points kwarta u xrobtom. U xrobtom aktar, imma jekk moħħok mhux qed jiffunzjona anke waqt l-eżami. Ġifieri kemm importanti li anke torqod. Again, il-ġenituri però jridu jagħtu l-eżempju. Mela apparti li jgħidu, iridu anke jipprattikaw huma. Għaliex għax anke l-ġenituri jgħidu li qed nistudja mat-tifel u tgħid x'nibla. Qed tibla u nifhem sforz l-istress. Però inti għandek għażla oħra. Illi flok ma tiżvoga fl-ikel, inti tiżvoga fl-exercise. Tajt isma' jiena dik in-nofsija ħanitlaq il-barra mid-dar. ħammur it-tali post, fejn ħaniltaqa' l-bżonn ma' ommijiet bħali, illi bħali għandhom it-tfal jagħmlu l-eżamijiet. Edna kelma qabel, kelma wara, nofsija exercise u barra bid-daqq. Inti. Se tħossok aħjar. Tħossok aħjar, ara. Ġurnata fiha 48 nofsijat. Li għandna bżonn huwa nofsija waħda minnhom. 1 out of 48. Ma nsibuhiex dik b'xi mod. Ma dik l-ewwel mistoqsija tiegħi. It-tieni mistoqsija tiegħi hija dik. Jekk aħna ħanoqdu nakkumulaw l-ikel biex minn għalina ntaffu l-problema, ma nafux jiġri dejjem wara, illi wara ħossni guilty, ħruq ta' stonku, ara xerġajt għamilt, ġajt waqajt, nervi, frustrazzjoni, ħwejġ mhux jiġuni. U hemm min jgħid li wara kulħadd bravu, u hekku wara kulħadd bravu. Mela apparti mill-proċess, apparti li aħna niċċaqalqu taf x'inhu importanti wkoll Luis, illi waqt li qed tieklu flok minn qed tgħid l-erwieħ dal-ħelu kemm qed jgħinni, kemm qed nirrilassa, kemm qed nikkalma, għax inti u tajtek moħħok qed jassoċja il-kuntentizza ma' dak l-ikel. Waqt, ħanerġa' ngħid, waqt mhux wara li qed tieklu, inti trid tgħid ara xerġajt qed nagħmel, min jaf kemm qed nikol zokkoraw, min jaf kif ħan iddardar, waqt. Għax imbagħad inti qed titrenja lil moħħok hekk illi jassoċja dak l-att illi huwa l-att tal-ikel ma' xi ħaġa disgustanti, ma' xi ħaġa illi naf illi di aħjar ma noħodix. Allura tirrifjuta li toħodha. Biżmien dak li jgħidulu pattern interrupt. Jekk inti għandek pattern illi poġġejt bil-qiegħda, il-famuż vizzju, poġġejt bil-qiegħda, ġibt il-ħelu miegħi jew ġibt il-pakkett miegħi biex waqt li qed nistudja mat-tifel niġġebbet u nagħmel. U naqqar. Tal-inqas, jekk ejja ngħidu għas-saħħa tal-argument m'għandekx kontroll fuq xejn fuq il-mejda, sa normalment inti trid tkun ġenitur int tiddeċidi xejn fuq il-mejda, imma ejja ngħidu t-tifel għandu drawwa jġib l-ikel miegħu, inti meta qed naqqar qed tgħid jaqqara xerġajt qed nagħmel. Ħalli flak ma tkompli tassoċja ma' xi ħaġa ta' pjaċir. Tibda tassoċja moħħok jibda jħossu skomdu. U biex nġib eżempju bażiku ta' dik kif taħdem. Jiena pereżempju meta kont żgħir, niftakar konna nhar ta' sitt ma' missieri imorħdu minn daw il-pizza l-squares. Tajjeb.
U dawan fajda jiena kont insertajt naqra ma niflaħx. U meta ħadd il-pizza square, kwarta wara dak li daħal ħareġ biex niftehmu ċar. U minn dak kien dik il-pizza mbrajta. U mbrajta għaliex għax niftakar kemm kien episodju disgustanti. Allura moħħok baqa' jaħseb dak il-mod. Ekku, u tajli di differenti. Illi inti tajt inti l-sess, tajt isma' jiena xina niekol, ma rreġettajx. Però iwa xorta sabu illi ħajjejn ukoll biex inti titrenja lil moħħok tirrifjuta. Però x'inhu l-ideali? L-ideali huwa li jekk inti bil-qiegħda within arm's reach jgħidulu ġifieri it-tul ta' jdejk kemm jekk niġġebbed u kemm jekk qiegħed bil-qiegħda ma jkunx hemm ikel fil-viċinanzi. Għax qisu kultant anke jekk eżempju l-oġġett biex hu issibha diffiċli. Dik waħda. Mela minn hawn ħanappella wkoll Louise, għal min qed jarak, please, jekk għandu l-mejda ħdejh, iwarrab l-affarijiet minn qoddiemu. Għax waqt li qed tara t-television, waqt li qed tistudja kwalunkwe ħaġa, within arm's length, dik hija faċli laqqas kważi tinduna x'inti tagħmel qabel ma jkun tard wisq għax tidduna li imbulmajt ruħek. Mela dik warrabha minn hemm. L-ideali huwa li dak l-istress ikollna fejn niżvugawh. Nofsija tal-anqas 3 darbiet fil-ġimgħa. U raqda tajba. Okay? U jkun hemm min anke fi żmien frar u għalhekk għan il-linkja ħafna ma fejn nixtieq nasal illum Louise. Jibda jgħid jiena kelli f'moħħi illi nibda nitlef il-peace, bdejt u waqaft. Għaliex? Normalment ir-raġunijiet ikunu daw l-istess. Illi pereżempju jiena fil-li kont dejt noqgħod attenta x'inha niekol fil-qbad nisnekkja. Bad ngħid pereżempju għandi rokna vojta mmur fil-friġġ, mela bdejt nillaxka fl-ikel zejt. Waħda. Jekk qabel kont imur nieħu l-exercise bis-serjetà nimpika, illum qed noħodha kważi just outing. Allura jekk qabel kont nirsisti pereżempju 7 out of 10, illum qed nirsisti 5 out of 10. Hemm min illi laqqas jibqa' eżempju jiċċekkja kif inhu sejjer. Mela qalbitu da tgħid ħanara din libsa kif qed toqgħodli, ħanipprova hekk. Okay? Fil-imbagħad tgħid, iva, mhux laqwa li qed nagħmel l-exercise u għax m'hemmx mod kif inti qed tiċċekkja m'intix eżempju taqbad l-inxtej biex tara jekk inqasx. M'hemmx dak l-istimolu. M'hemmx dak l-istimolu, inti ħatibda terħi. Mela dik oħra wkoll li tiġri l-nies ħafna fi frar. Traskuraġni oħra kif qed ngħidu hija tibda tgħid isma' ħanorqod biżejjed għax issa qed nieħu affarijiet bis-serjetà ħankun iktar healthy u mbagħad terġa' tibda. Rax ħajibdaw nofs il-lejl ta' suppost irqod iwa marara billi noqgħod sassija mis-sija siru sija u nofs u nafu x'jiġri. Mela frar qabel ma jkun tard wisq. Apparti li huwa żmien l-eżamijiet, mela huwa żmien li aktar għandna bżonn niżvugaw u mhux niffangaw, huwa żmien ukoll li qabel ma jibda l-panik ta' qabel is-sajf. Nirrealizzaw illi jekk fis-sajf iridu nidhru u nħossuna tajjeb u għax nagħmlu issa li jgħod, mhux nagħmlu ġimgħatej qabel fl-aħħar ta' Lulju. Għax mhux se jkollna riżultat. Ekku għax mill-aħħar ta' Lulju sa Santa Marija. Ekku. Mhux daqqa waħda ħatibdel ħajtek xombu. Mateo, nirringrazzjak ħafna. Interessanti immens, bħal dejjem, grazzi tal-li kont ma'